Determinat illi inkompli fil-ħidma tiegħi daqs qabel. Iksosna l-ġurnalist Dione Borċ wara li fis-satra tal-lejl spiċċa vittma ta' attak viljak meta l-vettura tiegħu ingħatat in-nar. Il-każ seħħ l-ħabta tal-11 tal-ħadd fil-għaxija fi triq Dumikil Xerri f'Ħattart. Filwaqt li fortunatament ħadd ma ndarab fl-inċident minnu fih issejħu fil-post uffiċjali tal-Pulizija kif ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili illi fil-pront tfew in-nirien li bellaw il-karozza ta' Dione Borċ kif ukoll karozza oħra li kienet ipparkjata bis-swit il-vettura tiegħu. Il-ġurnalist sostna illi mill-ewwel filmati miġbura mill-kameras tas-sigurtà fiż-żona tidher ċar persuna tqabbad u tkebbes in-nirien u wara taħrab minn fuq il-post permezz ta' scooter tal-elettriku. Dione Borċ illi huwa wkoll segretarju ġenerali tat-tim ta' Floriana kif ukoll persuna attiva sewwa għal diversi snin fil-Partit Nazzjonalista irringrazzja lill membri tal-Protezzjoni Ċivili tal-ħidma tagħhom. Bosta persuni kkundannaw dan l-att kodart kif ukoll waslu messaġġi ta' kuraġġ u solidarjetà lil Dione Borċ f'dan il-mument diffiċli. Fosthom mill-kollegi ġurnalisti Chris Mikallef, Konrad Sultana, Stuart Said, Sandro Mikallef u oħrajn. Anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wassal l-appoġġ sħiħ tiegħu għal Dione Borċ f'dan il-mument diffiċli. Intant, bosta klabs ikkundannaw dan l-att ta' intimidazzjoni fosthom naturalment it-tim ta' Floriana kif ukoll dak ta' Valletta illi ikkundannaw bla ebda riservi dan l-aġir u saħqu illi jittamaw illi ssir ġustizzja ma' Dione Borċ.